Care orders ta' tfal li mhux imħarsa mill-ġenituri tagħhom mhux se jibqgħu jkunu ffirmati mill-Ministru. Iżda se tkun il-qorti li wara li tinvestiga l-każ se toħroġ din l-ordni ta' ħarsien li tiġbor l-tfal minn ambjent perikolus. Ta' dettalji dwar dan il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia dan meta spjega l-bidliet ewlenin li se ġġib liġi ġdida dwar il-ħarsien ta' tfal li se tkun diskussa l-ġimgħa d-dieħla fil-Parlament. Se jkun qed nisseparaw il-parti investigattiva mill-parti terapeutika tal-każijiet ta' tfal li jkunu qed jiġu investigati u l-familji tagħhom. Mhux se jkun iktar il-Ministru jiffirma l-care orders imkien ma tiġri fid-dinja u allura għandhom ikunu rati illi jiddeċidu fuq dik il-care order jekk għandix toħroġ jew le. Ħankunu wkoll qegħdin naraw u nitkellmu għall-ewwel darba ġewwa pajjiżna f'każijiet fejn mhux possibbli tfal imorru lura għand il-ġenituri tagħhom qed nitkellmu fuq permanenza li tassigura il-futur ta' dawk it-tfal li qed jgħixu f'ambjent permanenti ta' familja. Intant il-Ministru għamela ċara li fejn jidħlu care orders u dejjem ħalla fidejn il-professjonisti u mexa skont il-pariri tagħhom. Hawn saret ukoll referenza dwar il-każ xokkanti ta' tifel ta' 6 snin li fil-qorti kien allegat li kien sfurzat minn missieru biex jagħmel sess ma' prostituti. Id-direttur tal-Aġenzija Appoġġ Ruċ Berras qalet li la darba l-Aġenzija jkollha r-rapport għandha tanalizza l-każ u tinħareġ care order. Intqal li l-Aġenzija Appoġġ kienet infurmata b'dan il-każ nhar il-ħamis wara li l-Pulizija tkellmu mat-tifel waħdu. Ruċ Berras spjegat li malli saru jafu bil-każ talbu lill-Pulizija biex il-qorti tagħmel dik li tissejjaħ ordni ta' ħarsien ta' emerġenza, iżda din ma saritx. Aħna nkunu qed niġbru ħafna aktar informazzjoni biex nippreżentawha fir-rapport tagħna lill-Ministru. Jiġifieri nkunu qed inkellmu nies oħra li kellhom kuntatt mat-tifel, naraw ukoll x'informazzjoni oħra ġdida tista' tidħol għaliex ġieli jkun hemm nies li anke jirrikorru għand l-Aġenzija u jtuna informazzjoni oħra. Nkunu qegħdin inkellmu t-tifel, niġbru kollox u f'dak ir-rapport aħna nippreżentaw il-Ministru. Intant kien iċċarat li t-tifel bħalissa qed jinżamm f'dar residenzjali u fl-ebda ħin m'għandu kuntatt jew aċċess għall-ġenituri. L-Aġenzija Appoġġ qed tassigura li t-tifel ikun imħares.